Ziz aħwa Maltin u għawċin madwar Malta u għawdex u jekk inti qiegħed id-dar qed tissegwi jew qiegħed fuq ix-xogħol għajjat waħda bleħna koli Jesus. Amen. Mhux għalikom qed ngħid għal dawk li qegħdin fuq ix-xogħol. Jew id-dar. Issa tistgħu tajtu għentom, ready? Flimkien, kulħadd jgħid Ġesu, jew Jesus. Ready? 1, 2, 3. Hallelujah! Amen. Grazzi mulej. Ejja morru fi ktib ta' Ġagbu. Illu għandi messaġġ interessanti t-titlu tiegħu għal dawk li ovvjament qed issegwu permezz tal-Facebook u tal-YouTube qed tgħidu dax messaġġu. X'inhu t-titlu? Għaliex it-titlu kollha kemm inkom ħad tiftakruh għax jismu jien u jien. Aħna l-koll flimkien. Jien u jien. U believe it or not, huwa l-messaġġ favorit ta' ħafna Maltin u għawċin. Alleluja. Naħseb xaħad minnkom tiġati għabad ħaġa, kollu preview. Sneak preview. Don't be sneaky. Alleluja. Fi ktib ta' Ġagbu, kapitlu 4. Ġagbu kapitlu 4. Skrittura li mhux ewwel darba li smajna xagħti kwotaħħa, imma ejja narawha fil-kuntest jew fil-kompletezza tagħha. Għanibdaw minn vers 6. Et titkellem Alla għal-mulej li jgħidek. Alla jagħti grazzja. Xi tfisser il-kelma grazzja? Grace, ovvjament bl-Ingliż hija grace. Imma il-kelma grazzja tfisser abilità soprannaturali jew nkella jiffavorixxi tfisser. Jiġifieri, bravo. Tfisser Ġagbu 4 vers 6. Grazzja tfisser jiffavorixxi. Ovvjament il-kelma grazzja tfisser favor bl-Ingliż, but anke tfisser the strength, the supernatural strength of God. Is-saħħa sopranaturali tal-Alla. Sewwa? Grazzja wkoll tfisser fl-istess ħin favur u don. Mela. Hija li inti iffavorit. L-iktar importanti bħalissa fil-kuntest fisser li Alla jiffavorik. F'dan il-kuntest ħadd tkun fisserek. Għax il-kelma grazzja, grace, jew fil-Grik tfisser daw kollha ma skont fil-kontest li tkun qed tagħmilha, li tkun hemm msemmija. Però hija għotja, mhix xi ħaġa li inti għax jistħoqlok per se. Aħna tgħidlek fi ktieb ta' Efesjin 2 vers 8 u 9 li aħna salvati permezz tal-grazzja. U dak mhux bis-saħħa tagħna, imma bis-saħħa tal-Alla permezz tal-fidi biex ħadd ma jiftaħar. Mela grazzja tfisser li Alla jiffavorik u juri grazzja miegħek. Infatti bil-Malti għandna xi ħaġa simili. Għandi grazzja miegħek. Trid il-Alla jgħid fuqek għandi grazzja miegħek? U lil min m'għandux grazzja miegħu? X'inhu? Le, ta' mhux ma' kulħadd għandu grazzja. Le. Narawha. Alla jagħti grazzja akbar minn hekk. Għalhekk l-Iskrittura tgħid Alla jieqaf lill-gburi, jieqaflu lill-kbiri u jagħti l-grazzja lill-umri.
Mela jekk Alla għandu grazzja miegħek jiffavorik jekk inti tkun umli, mela bil-kontra tfisser li huwa Alla u kontrik. Jekk inti tkun umli, Alla jiffavorik. U għalik, jaqbes għalik, jissajdja miegħek. Imma jekk inti tkun gburi, Alla jaqaflek u huwa kontrik. Issa simgħuni aħna. Ix-xitan b'xi mod jew ieħor taħrablu, Alla ma taħrablux. Ġifieri, il-bniedem gburi mhux talli li għandu d-demonju jaħkmu, imma wkoll issa sab lil Alla kontra tiegħu. Sab lil Alla kontra tiegħu. Aħna qegħdin fix-xahar ta' Ġunju. U dan ix-xahar madwar id-dinja bosta nies u f'bosta li laqqas jafu x'lu ma jagħmlu qed jiċċelebraw b'xi mod il-Pride. Illum il-ġurnata l-Pride xi ħaġa assoċjata ma' grupp ta' nies tal-multicolor people, tal-LGBTIQ, però fil-veru sens tal-kelma, il-kelma Pride tiddeskrivi ħafna nies, anka li mhumiex LGBTIQ. Infatti tiddeskrivi anka ħafna Kristjani. Il-kelma Pride, jekk intom tinnunaw il-kelma Pride bil-Ingliż, ovvjament, tfisser gburija. Il-kelma fin-nofs tagħha hija l-kelma I. PR, I fin-nofs, DE. Meta inti jkollok il-Pride, issa narawha għax hawn min jaħseb li il-Pride tista' tkun xi tajba. Fil-Bibja kwalinkwa tip ta' Pride hija ħażina. Anka jekk hija Pride reliġjuża. Anka Pride reliġjuża teżisti? Issa naraw minn ftit. Mela Alla, meta aħna nħarsu lejn il-Bibja, xi darba naraw il-Kristu jgħid I am proud to be the Son of God. I am proud to be saved. I am proud that I am Maltese. I am proud that I am an artist. Kull meta tuża l-kelma pride, fajna Alla dejjem qed tistona. Avolja xi wħud mingħajr ma jirrealizzaw jgħidu jiena gburi li jiena Malti, jiena gburi li jiena gay, jew jiena straight, jew jiena it-tnejn, jew jiena raġel, jew jiena jien naf nitkellem b'ħafna lingwi, jew jiena gburi li jiena artist, jew jiena gburi whatever. Once li inti qed il-kelma gburi, sfejjaj, that's it. Madux jiffavorixxik Alla. Għax Alla jieqaf liema tip ta' gburija. Kollha. Illum il-ġurnata għandna nies jiċċelebraw il-gburija. Number one, rridu niftakru li l-ebda tip ta' gburija mija tajba qudiem Alla. L-ebda tip. Aħseb wara meta inti għandek gburija u titkabbar jew inti mimli bik innifsek jew qed tiftaħar b'xi ħaġa li Alla tiġa minnha nfisha jabborrija. Id-dnub, is-sesswalità barra miż-żwieġ, id-dnub il-pride, il-gburija reliġjuża. In-nota, intom li tissegwu dan il-messaġġ Kattolċi. Kemm hawn min tqajt ma' nies Kattolċi jgħiduli I am proud to be Catholic. Jiena gburi li jiena Kattolku. Kemm hawn xi wħud jgħidu I'm proud
Għaxina tal-born again. Mux pride xorta tibqa. Mux xorta tibqa pride. Grupp proud minħabba s-sessualità. U għan grupp ħabba il-reliġjon. Mħabba l-istat tagħhom għax għandhom ħafna flus. Jew proud għax għandhom xi karozza sabiħa, jew xi dar sabiħa. Jew proud għax jagħmlu ħafna flus. Jew proud għax għandhom jinnaf kumpanija tal-business. Jew proud għax il-business tagħhom ser tajjeb. Jew proud għax għandhom ħafna tfal. Besseta għaw ħafna nies jiftaħru li jiena, per eżempju, jiena gbur li għandi familja kbira għax għandi ħafna tfal. Kull darba, għajni tal-mudi. Fl-ebda kuntest ma qatt pride tista' tkun xi ħaġa tajba. Għax pride is about I. Kwalinkwa tip. Ħanilkom aħwa. Bosta knejjes huma mkissrin mhux imħabba l-LGBTIQ pride, ma mħabba religious pride. Meta int għandek knejjes jinqasmu u jiġġieldu, sewwa ħanilkom aħwa. Għalija u għalik di għandha tkun xi ħaġa vera humbling. U jalla kieku jisimgħu għall-pastors kollha ta' Malta Għawdex, il-qassisin, is-saċerdot, il-patrijiet u bl-isfijiet kollha. Jalla jisimgħu kollha. Meta d-dinja qed tidlam u d-dlam qed jiżdied, dak għaliex il-Knisja li suppost id-dawl tilfed id-dawl. Tilfed id-dawl. Once li inti tmiss il-gburija, Alla jneħħidek minn fuq u jibda jirreżistik u jibda jiġi kontra tiegħek. U għamilha matul il-Bibja kollha, inkluż mal-poplu tiegħu stess. Il-mument li jpoġġu lilhom infushom fuq it-tron, all right, mela daqshekk. Jiena m'għandix naqsam iktar miegħek. Ġifieri tiċċassax għax id-dinja qed timtela u jiddonnu dejjem jiżdied il-ħmieġ u l-perverżjonijiet dejjem jiżdied. Vera d-dinja sejra ħażin u tidlam, imma ħares lejn il-Knisja. Ħares lejn il-Knisja. Għall-Knisja qed nirreferi Knisja Kattolika, Protestanta, Ortodossa, Evanġelika, ħares lejn il-Knisja globali tad-dinja. Qiegħda sew il-Knisja. U għaliex dnub wieħed jitfak l-infern. Pride. Ħares semmi li ma dnub trid. Jekkiex tara l-pornografija li hija xi ħaġa komuni. Għaliex il-bniedem jara l-pornografija? Għax irid jissodisfa lilu nnifsu. Il-bniedem li ma jħallas 16 jew il-vatt. Għaliex ma jħallas 16 jew il-vatt? Għaliex u hekk jidillu u hekk jifhimha u x'jaħseb huwa l-importanti. Għaliex żwiġijiet jitkissru. Għaliex raġel u mara jitilqu l-xuxin meta daw suppost miż-żewġin f'patt. Għaliex xi ħadd minnhom jew it-tnejn huma websu rashom li ħatgħaddi tiegħi. What do you call that? Pride. Let me tell you something. Ma naqbilx li niċċelebraw il-pride, però m'hemm bżonn tmur ġo xi purċissjoni biex tiċċelebra l-pride, biex tkun ġo pride. M'hemm bżonn tmur xi demostrazzjoni tal-pride biex inti qabel il-pride, il-gburija, qed tieklok lilek. Nies li Alla ħawwel fi knejjes tajbin. Knejjes tajbin.
perfetti imkien. Ta' falla xi tilqu? Because this is what I think, what I want. Pride. Pride. Intom tafu stejjer? Dawk li nkomilkom fil-mixja mal-mulej? Tafu li kiena bosta li l-mulej sejjaħ River of Love? Bosta li traumu, trenjati, ġew fdati, pritkaw, għallu zom, imma għax derilhom li jifmu f'xi ħaġa iktar minni jew mill-leadership ta' dil-Knisja. U mhux qed ngħidlek li ma fifnhom ma jifhmux ċertu affarijiet mela. L-ebda pastor ma jaf kollox. U l-ebda pastor u l-ebda mexxejn huwa tajjeb f'kollox. Sewwa? River of Love ma timxix bil-Pastor Gordon John biss, hawnhekk hawn bosta mexxejja li jmexxu. U huma jikkontribwixxu bosta ħafna xogħol biex dil-Knisja tkompli tikber sew fin-numru ma sew fil-maturità. Ġifieri Gordon John ma nxel iktar wieħed li jidher ta' River of Love, ma River of Love mifrux madwar il-Malta u Għawdex, u għaw bosta mexxejja li l-gazzetti qatt ma jarawhom imma qegħdin mifruxin u jagħmlu xogħolhom ta' nies mexxejja tal-mulej. Il-pride moħħkom hawn. Il-gburija dejjem tolli lilek. Il-gburija dejjem tolli lilek. U once li inti tola għax qollej lilek nifsek, x'għajdlek fil-ktib ta' Ġagbu, kapitlu 4? Issa Alla ġie kontra tiegħek. Imma jien għandi raġun. Kemmi diffiċli biex tkun umli. Għax l-oppost tal-pride, l-oppost tal-gburija hija l-umiltà. Liema bniedem jista' jitkabbar bih nifsu fuq xi ħaġa. Ħadd. Ħanibdew mit-tajjeb, għax il-ħażin jiġi ovvju. Ħanibdew pereżempju jekk jiena naf inkanta, jiena nista' niftaħar li jiena naf inkanta. Issa ngħidlek, ma nistax, issa ngħidlek għaliex. Jekk jiena naf nisfen, jiena nista' niftaħar li naf nisfen. Jekk jiena naf kapaċi naf naddaf, għaw min għandu don iktar maħat juħolli għaf naddaf sew. Tajjeb, prosit. Jekk jiena ninqala biex namel naħdem l-arti bidejja, jekkux ġebel, jekkux injam, u għandek don, u vera tamlu xogħol sew inti, imma nista' jiena nkun prideful b'dak li nagħmel. Tidnejlek għaliex ma tistax. Għax dak li tagħmel ma tajtux lilek innifsek. Mhux inti tajtu lilek innifsek. Huwa Alla li tajulek dak. Ħadd ma ġie hawnhekk jagħmel lilu nnifsu talented. Ħadd ma għamel lilu nnifsu. Hija l-grazzja tal-Alla li poġġa affarijiet fik u għalhekk il-bniedem mingħajr Alla isir Alla li Alla tal-eżerċiti jispiċċa jopponi għax jispiċċa jpoġġi lilu nnifsu Alla minn għalih li hu kbir, li hu kapaċi, li hu bravu, jew li jitilħaqilha, li jitex kemm brava, għaliex insiet jew nesa li dak li għandek int ma tajtux lilek innifsek. Kif tista' tiftaħar? Dak affarijiet tajbin. Aħsab wara, mela Alla laqqas b'affarijiet tajbin ma tista' tiftaħar. Għax lilek inti ma tajtx xi ħaġa lilek nifsek, jekk taf tkanta taf id-doq, jekk taf naf tpinġi, jekk taf xi għandek xi talent, għandek xi don partikolari. Min tagħmel d-doni? Mhux il-mulej tagħmlek id-doni. Mhux għalhekk inti once li tibda tuża d-don għaċ-ċabċib u għall-glorja tiegħek il-bniedem jaqa'. Għarek inti d-don tijak u xinu don?
tibda tużaħ għal-mulej. Alla jollik. U meta jollik Alla, l-ebda bniedem ma jista' jniżlek. Imma jekk tolli lek nifsek int, apparti li jista' jniżlek il-bniedem u tiġri, Alla żgur iniżlek. Qed tifhmu aħwa? Jiġifieri kif nistgħu aħna bħala Knisja naf li di tagħmel bosta Kristjani nervużi. Għaliex f'Malta u Għawdex hemm nuqqas ta' xirka li bniedem nies jaħdmu flimkien. Għajn nagħmlu mod pereżempju anke football club. Klab tal-futbol. Klab tal-boċċi. Klab tal-ħamim. Għaliex biex aħna nipparteċipaw irid tidħol il-gburija tiegħi l-aqwa klabb, tiegħi l-aqwa statwa, tiegħi l-aqwa banda. Look, insimgħuha. It's about me. Me. Għaliex jiġġieldu l-koppji? Mhux għax huwa mara u raġel u wieħed from Mars and from the other one from Venus. Għaliex it-tnejn, jew forsi wieħed jew waħda iktar mill-oħrajn, għadhom ma talmux għalhekk il-mulej jgħidlek fi ktieb ta' Efesin kapitlu 5 xejlek l-ewwel ħaġa. Vers 23. Is-sottomettu lilkom il-xixin lil xixin. Issa, mbagħad jgħidlek l-ordni. L-ewwel is-sottomettu lejn Alla. Sew, ara ħanejlkom aħwa. Illum jiena fi żmien li għandi bil-grazzja tal-Alla ma nemminx li żwieġ jista' jaħdem mingħajr Alla. Jekk hawn xi ħadd qed jismani għandi dritt tal-opinjoni tiegħi u fuq bażi tal-awtorità tal-kelma tal-Alla din hemm minha b'100%. Mingħajr Alla żwieġ ma jeżistix. Żgur. Huwa diffiċli biż-żwieġ aħseb wara mingħajru. Huwa diffiċli mingħajr Alla żwieġ aħseb wara mingħajr Alla. Number one, iż-żwieġ huwa idea tal-Alla, mhux idea ta' Brussell. Brussell ħmieġ ittik. Idea tal-Alla, iż-żwieġ huwa idea tal-Alla, mela dak li huwa idea tal-Alla żommu fil-kuntest li Alla ħalqu. Jekk iż-żwieġ tridu jaħdem inti, tidbil forsi kollok l-Alla f'dak iż-żwieġ. Il-pija dik iż-żwieġ mhux ħadem. Ma once li issa daħħaltu lill-Alla, hemm ordni sottometti tnej lejn Alla, hemm sottomissjoni ordni lejn ir-raġel u l-mara u l-ulied. Amen, hemm ordni. Alla dejjem fis-salta tiegħu jitkellem umilja ruħek. Kif tumilja ruħek? Jekk l-gburija tolli lilek innifsek, kif tumilja ruħek? Tbaxxi lilek innifsek. U l-ebda bniedem ma juħu pjaċir ibbaxxi lilu nnifsu. Tidnejdlek għaliex. Il-bniedem li għadu ma femx l-identità tiegħu ma tiġix kemm taf jew kemm int kapaċi. L-identità tiegħi tiġi b'min naf. Il-bniedem li għadu ma jafx l-identità tiegħu fi Kristu minnu, fi Kristu, x'għamel Kristu għalih, jipprova jaħdem umru kollu biex jirkeb ħalli jirċievi xi tip ta' glorja li jiena l-ħaqt fuqek. Allura la jiena aħjar minnek jien issa nħossni aħjar jien. Il-bniedem li itgħallem minnu fi Kristu għalija inti qatt ma tista' ssir kompetizzjoni u laqqas jien għalik. Għax fi Kristu kollha kemm aħna uniċi. Anzi, jekk tipprova tkun bħali, int ħadbaxxi lilek innifsek. Għax Alla lilek għamlek oriġinali. M'hemm ħadd bħalek fid-dinja, int oriġinali, għalfejn trid issib il-koppja ta' xi ħadd ieħor. Meta Alla għamlek oriġinali. Xi tajt l-iskrittura fuq il-gburija? Ħanorikom xi ħaġa għax believe it or not il-gburija nstabet fl-aktar post l-inqas li taħseb li ħassiba. Mor fik ta' Eżajja. Il-ktib ta' Eżajja, vers 14, Isaiah 14.
ħanati kelma lilkom eżis Maltin u Għawċin, speċjalment li tgħidu li tħobbu l-bambin. Tajba di. Maltin u Għawċin, intom li tħobbu l-bambin. Sawa? Għat tkun gburi fuq xi ħaġa li Alla mhux gburi biha. Aziz Prim Ministru, Aziz Ministru Owen Bonici, Byron Camilleri, il-Morebi Ricco, għat tkun gburi b'xi ħaġa li Alla mhuwiex gburi biha. Għax Alla jkun qed iwissi. Meta tkun inti fil-quċċata taħseb li f'daqqa waħda int Alla. Għaw xi ħadd minkom xi ħadd għaddaq naqra attenzjoni iktar mis-soltu? In-nies iċabċbulek, kemm inti bravu, kemm taf xi tajt, kemm għandek leħnek sabiħ, kemm kif tisfen id-dewibni. U kif tieħu naqra glorja, tibda taħseb li inti ħaqt il-quċċata tad-dinja. U li sirt ir-re, u li inti vittorjus u invictus. Il-kelma tal-mulej għal min minn tnej għandhom qarwitna waħda. Kull min jitkabbar jgħid il-mulej, kull min ma tagħmilx differenza minn int. Għal Alla int mingħajru naqra trab. Kull min jitkabbar. Alla jgħidlek jien innanżlek. Pastors għodu attenti l-istess, leaders għodu attenti l-istess, evangelisti għodu attenti l-istess. Meta jibdu jgħidulkom kemm inti anointed, kemm inti bravu, u kemm tmissni meta titkellem. Kemm tmissni. Meta titkellem inti jaqbadni t-textix. Ħod attent. Għax tispiċċa pakket ross. Alla jirreżistik. Għax int minn xejn minn ajru. U dak li tista' tagħmel għax hu jisilfek in-nifs. Għax kif ineħħijak in-nifs taq bħal xkora patata vojta. Tista' tgħidli fiex inti gburi. Fiex int gburi. Mela nsejt naqra oġeħ ta' ras kemm għajjat u erzaqt. Meta nsejt meta l-qatt subajk mal-martel kemm waħwaħt. U għax għaddilek wara ftit ħsibt li u hija jiena niflaħ. X'tiflaħ? Kemm hu iblaħ il-bniedem li jitkabbar. U l-bniedem li jitkabbar Alla tiġa qallek x'inhu l-futur tiegħek. ħajċekknek. Iżajja 14. By the way, dan il-messaġġ huwa għan-nies tal-Alla biss. Għan-nies tal-Alla biss. U jekk dal-messaġġ jisfidak, jiskomodak, jista' jkun li għax propju għandek bżonn tisimgħu.
Però nemmen li kulħadd għandu bżonn jisimgħu, imma dal-messaġġ propjament huma għan-nies tal-Alla. Jiġifieri jekk inti qed berra għajnejk u inti m'intix ta' Kristu, aqliblu għax dal-messaġġ mhux għalik. Ma tagħmilux differenza l-Alla x'idillek inti x'taħseb int u x'inhi l-opinjoni tiegħek. Diġà għallek l-abbord ma rridux. Il-qtil fil-ġuf ma rridux. Għall-ebda raġuni u f'Malta żgur ma kellna l-ebda skuża. Qatt tgħid nadif dak li Alla jgħidlu mniġġes. Ftakar li xi darba inti ħatala għajnejk u ma terġax tiftaħhom. U ruħek ħatmur jew fl-abbisti tal-infern, jew quddiem Alla u tifraħ bil-glorja. Għax kun għamilt il-sidek is-salvatur tiegħek u tkun umiljajt ruħek. Jisi, in-nies kollha tal-Alla li kellhom suċċess ħanibdew minn Marija. X'qalet? Mhux dak li rid jien. Mhux naħseb jien. Mhux jidilli jien. Ma tagħmilx sens li jiena għadni teenager u ħansir pregnant u laqqas naf minnu missieru. Imma la għedtek int mulej mela ħajsir skont kemm tek. Dik hija l-umiltà. Dik hija l-umiltà. U llum Marija hija famuża madwar id-dinja kollha. L-insara kollha jħarsu leha bħala xempju tal-fidi. Giuseppi, l-arus tagħha. Alla għażlu għax kien raġel umli. By the way, Mosè kemm huwa raġel kbir. Taf għaliex marax l-art li mweda. Tafuh issa sar risposta ta' fuq għażgu. Għaliex derlu jagħmel xi ħaġa kif ritu milli kif qal Alla. U Alla taf xarraf dik fajnejh gburija. Tiftakruh l-re Nabukadnożor fil-ktib ta' Daniel, kapitlu 4, kien hemm re li beda jkollu ħafna suċċess fil-pajjiż u ġab ħafna voti. Imma beda jaħseb li hu Alla u ma kienx jibża mill-infern lanqas. U Alla bat il-qaddej tiegħu Daniel. Allu, jare, Alla lilek kollik u ta' kisem kbir. Imma minn flok tajt glorja lill-Alla, ħatta int. U tal-li għamiltek, Alla ħajnizlek u ħajjumiljak. U jumiljak ta' għaliex mhux minn re għamlu s-segretarju, minn re għamlu bestja tal-art, jiekol mill-ħmiġ tal-art u jaġixxi li xaru kollha kibret, is-suf kollu ġismu kollu kiber u beda jaġixxi ta' wieħed miġnun jiekol bħal ħanżir mill-art. Daniel, għaddejt Alla, migluk minn Alla. Imma meta dan ir-re ġif sensieħ għam inħasel u qal nagħti glorja lilek mulej. Int biss Alla m'hemmx Alla ieħor għajrek. Int biss vittorjuż ħadd mu vittorjuż minn għajrek. U jekk inti mill-inti qed tisma' u jgħod kollu għalija u għalikom dal-kliem. Jekk inti ma tumiljax ruħek, bħal dak ir-re jiġrilek. Tħossok fil-quċċata u tħossok re u king, you're the king. U jġibek isek King Kong. Odu attenti, ministri tal-Vangelu. Odu attenti
inti ministri tal-politika mill-glorja u ċ-ċabċib u l-ftaħir li jfaħrukom u jaħdulkom bidejkom. Għati glorja lill-Alla. Infakkar il-ministri tal-politika li intom qudiem Malta u għawdew xu qudiem Alla tal-eżerċiti, intom stess taqal fuq is-salib li intom tgħidolbu lill-Alla biex għenkom. Ejd li fejn għenkom Alla biex tagħmlu din il-liġi li ħriġtu issa. Ejd li fejn għenkom Alla biex tagħmlu tbidlu l-liġi biex iktar tatuarja ta' bullying lin-nies li jridu jieħbew wara ċajt bla sens pervers kiesaħ. Umbat għanna problema tal-bullying Malta. Madwar 2 jew 3 min-nies qed jagħmlu suwiċidju fix-xahar. Għaliex qed jiżdiedu s-suwiċidji? Tidejlek il-biċa kbira biex isiru bil-bullying. U aħna f'pajjiżna għandna qatt bullies li jridu jdaħlu iktar l-ispirtu ta' bullying f'pajjiżna. U Alla ħajbaxxikom u żommu dil-kelma li ħadd ngħidilkom illum f'isem Ġesu Kristu. Komplu għamlulu hekk il-Alla. Fajneħ hekk għamlulu, daħlulu żewġ swaba, daħlu għamlu, fajneħ il-Alla, komplu għamlulu hekk, komplu għamlulu hekk. Komplu, taf kemm rabu liż Alla? Taf kemm rabu liż? Ftakar il-Bibja tgħidlek li Alla mis-sema jitħaq bik. Mhux jitħaq miegħek, jitħaq bik. Li jint kull minti naqra trab taħseb li sirt Alla. Odu attenti. Għax hemm ruħek fin-nofs u m'hemmx VIP doors fil-ġenna. Għalhekk il-mulejjajt hija diffiċli li bniedem jidħol mill-bib tal-ħajja ta' dejjem għaliex. Ir-raġuni hija dak kien bib partikolari f'Iżrael, Ġerusalem, li letteralment il-bibin li kellu għaddi minnhom in-nies kien verament dejjaq fil-ħajt ta' Ġerusalem. U kien baxx, allura biex tidħol minnu, it-tabija kollha tiegħek anke l-ġimula jridu jneħħu t-tabija kollha u l-ġimula jridu jidħlu hekk. Għalhekk trid tidħol fil-bib tal-ġenna tal-ħajja ta' dejjem umli. Arkobtejk. Tgħid mhux ħajdħol xi wieħed jippoppa sidru. Għax jiena l-prim u l-king. Kemm minnu blaħ. Kemm minnu blaħ. L-ikbar festa li ħajamlu bik hija meta tmut u tkun fit-tebut. Id-dut tgħidx festa kbira ħajamlulek. U jalla ruħek ma tkunx qed tiġi mdawra fuq il-gradilja tal-infern. Minħabba dnub wieħed biss. Gburija. Gburija! Kristjani li jgħidu jiena ma rridx immur, kif tiġi tgħid li hija l-fellowship? Tidejla l-problema tiegħek int, la hija l-karozza, la hija t-temp, la hija sħana u laqas il-kesħa, inti gburi. Gburi! Inti taħseb l-opinjoni tiegħek hija iktar importanti milli x'qejt Alla. Simple as that. Il-gburija. Il-gburija ħafna ibatu biha. Mux grupp ta' xi grupp partikolari biss. Kull min jieħu nnifs, kull jum inti għandek tentazzjoni ta' gburija. Jekk inti trid tobdi lill-Alla, jekk inti trid tobdi x-xogħol il-boss tiegħek, mhux qed ngħidlek jekk jgħidlek affarijiet ħażin għamilhom, biex tagħmel affarijiet sew. Il-bniedem li hu umli jagħmel dak l-affarijiet li jogħġbu lill-Alla u jagħmel affarijiet sew. Għax hu konxju li apparti li qed jarah il-bniedem wis probabbli Alla tjarak dejjem. Issa, grazzi boli, għalhekk il-bniedem jeħtieġ li jitwieled minn ġdid, għax bitwieled minn ġdid, meta Alla Ġesu qal lil-Nikodemu li kien reliġjuż mlaħħaq u bravu, għallu inti titwieled minn ġdid hija.
Għallu nitwilad miġrid. Jina Nikodemu, ta' iktar u iktar. U minn ra il-film ta' The Chosen, vera kien sabiħ, vera ta' tkellem Ġesu Nikodemu. Nikodemu, għalix ma segwix il-Ġesu? Għalix iktar moħħu fi xiejt ħattijħor fuqu, mill-li xiejt Ġesu fuqek. Il-politikanti li għanna l-lum li kontinuament jitradixxu l-Kristu u jobsqulu u jaffenduħ fuċċu u ma nies li jibżaw iktar minn 4 minn nies li jagħmlu minnhom pupazzi, ġabu għam pupazzi tal-Pride. Milli iktar jimportom xejn Alla. Mela ma mhux li mkella nitlef il-voti, mela tlef ruħek. Intom taħsbu li Alla jtik siġġu bħal dak b'responsabilità minn hawn u l-Amerika. U taħseb li Alla mhux ħajżommok kontabbli ħadik. Għaz għandek għalfejn tistenna sal-infern, tiġa sirt l-infern. Xerret id-demm innoċenti. U għarek ħajtek jissirx infern. Ħajtek u kollha ulidek. Dik hija l-kelma tal-Alla, ta'? Tiftakru fl-iktib tal-Atti tal-Apostli? Morru ktib tal-Atti kapitlu 12. Anzi, zora, morru Eżajja 14 l-ewwel, ħanaqrawha għax ma morniex. Vers 13 isimgħuha. Isimgħuha dal-kliem. Nippreferija bl-Ingliż. Isma' ħamed jekk inti toħodha kontra l-predikatur, u kontra l-pastor, u kontra l-preacher, u kontra l-isqof, għax qal il-verità, il-problema mhux tal-predikatur, il-problema hija tiegħek. Il-problema mhux ta' min qed ixandar il-verità, dak qed jagħmel xogħlu u jaqbillu mħabba ruħu. Il-problema tiegħek għax inti tant inti kburi li taħseb li x'taħseb inti iktar importanti milli xejn Alla. U iktar jekk tgħid li int nisrani. Tfisser Kristjan. Isimgħuni aħwa, għadha kollu li intom insara Kristjani ta' kull denominazzjoni. Jekk int ta' Kristu vera, int ma baqalekx dritt wieħed. Laqqas wieħed. Tafx baqalek issa dmirijiet u privileġġi. Dmir li tobdil il-sidek li tittati rendok kont għal kull għażla li għamilt f'ħajtek għalih qudiemu u privileġġ li tissejjaħ ibnu ibn ir-re. Dik hija l-verità. Dik hija l-verità. Mela niċċelebra l-gburija. Imma kif ħafna jaħasra moħħhom ġi ħajġekja. Tiċċelebra l-gburija. L-iktar dnupli Alla jabborri. L-iktar dnupli jabborri Alla hija l-gburija. Alla jgħidlek tinten fi mnieħri il-gburija tiegħek. Ara xejn. Isma'ha moħħhom. Eżajja 14. Eżajja 14 vers 13. Imma issa arak iġġarra fl-art imwiet f'qiegħ il-ammieq jiskantaw dawk li jarawk jitħasbu fik u dan il-bnidem li qalab id-dinja ta' taħt fuq. Li riet is-saltniet li jagħmel id-deżert mill-art qed jitkellem għal Luċifru da. Imma ra daqsxejn naqra qabel x'qal. Ara x'qal naqra qabel. Min vers 10. Il-koll jinfexxu jitkellmu jgħidulek intu koll ġejt fix-xejn bħalna, f'kollox sirt tixbaħna, tniżlet gburitek fart l-imwiet bid-daq tal-arpi tiegħek, friexek taħtek it-taħsir u d-dud għattitek.
Mismewwit kif iġġarrabt inti l-kewba ta' filgħodu bejn iż-żernieq. Kif stabat mal-art. Int il-ġnus li kont farrak u int kont tgħid f'qalbek ara x'kien jgħid fuq innifsu. Nitla sa smewwiet il-fuq mill-kwikeb tal-la. It-tron tiegħi nolli u nammar fuq il-muntanja tal-laqat tal-lat. It-truf it-tramuntana. Jien nitla sa fuq ċaċa tisħab u jien insir nixbaħ lill-Alla l-oli. Jien. Proverbi 31 malaj marru hemm. 31. Il-proverbi jitkellmu ħafna fuq il-gburija kif m'għandekx kun gburi. Vers 20. Hallelujah. Thank you, Lord. ħanaqra bl-Ingliż. Salmi, sorry, dak Salmi mhux Proverbs, Salmi qed ngħid. Salmi 31. Infatti vera toġobdi din l-iskrittura. Psalm 31 nisimgħuha kemm sabiħa. Għal nies tal-mulej jisimgħuha kemm sabiħa din, għaxin hija weda għalikom. Ma jisktux ix-xuftejn giddieba li jmaqdru jkasbru l-ġust bil-gburija. Smajta di? Ma jisktux xuftej giddieba li jmaqdru jkasbru l-ġust bil-gburija. Kemmu kbir il-ġittijak mulej li int rfajt għal min jibża minnek. Li jint ħejjejt għal min jafda fik qudiem il-bnedmin kollha bil-ħarsien tiegħek kennhom kontra n-nassis tal-bniedem fl-arix tiegħek taħbihom kontra tqasqis tal-ilsna imbirek il-mulej min li mill-belt qawwija għamel miegħi eġubijiet ta' tjieba. Proverbi 8 issa. Skritturi li jekk inti għandek problema ta' gburija please iftakarhom. Ħanejlek ħara ħanamlu ċara, kulħadd għandu tentazzjoni ta' gburija. Għaw min ta' nħud tidher iktar minn tal-oħrajn. Imma il-moment li inti tgħid jien u Alla jgħidlek jien mela inti gburi. That's it. Jiġifieri għax inti le, x'ngħid jien, mhux tgħid int mela. U di tiġi f'kull sitwazzjoni. Tista' tkun fi żwieġ, tista' tkun fil-karriera tiegħek, tista' tkun fix-xogħol tiegħek, tista' tkun fuq jinnaf fil-politika ovvjament. Tista' tkun fl-isptar jekk inti taħdem l-isptar gburija. Min jaf kemm jintilfu ħajjiet mhux erwieħ issa minħabba l-gburija. Kif, pastor? Għaliex, pereżempju, tabib, storja li smajt, ma rridx jara xi ħadd għax dat-tabib ħalih għax dil-pazjent partikolari ma rrikorixxandu. Allura ħallija mela ħalli tieħu triq. Għax la ma ħaditx tiegħi ma għamlix li retti lajjin. Ħalli kieku qisu jien naf. Kemm hu blaħ il-bniedem? Proverbi 8, vers 13. Ara xi dajt aħwa. Il-biża tal-mulej jobbot il-ħażen u jobbot il-gburija, jobbot il-ksuħat u l-emejja l-ħżina. Klim ta' ħsara jinnobodu. Alla jobbot il-gburija. God hates pride. Is that clear enough? Any type of pride. Kwalinkwa tip ta' gburija. Proverbi 11, anzi ħammur fil-16, għaxem ħalli nispiċċaw. Proverbi 16. 16 vers 18. Tajtek. Qabel il-erda tiġi l-gburija. Mela fuq l-autorità
tal-kelma qaddisa tal-Alla li jista' kollox. Kull min qed jisma' sma' sew. Speċjalment politikanti. Ara x'inhu ġej. Għal dawk li intom tiftaħru bil-gburija. U wis probabbli ħadd tagħmlu xi ħaġa fuqi u terġgħu tagħmlu xi artikli fuqi. Praise God. Grazzi tal-attenzjoni. Ara x'jgħid il-mulej. Ftakar jien Ministru Talla, mhux Ministru mtella bil-voti, Ministru appuntat minn Alla. Sittax 18. Qabel il-qerda tiġi l-gburija, mela jekk timxi fil-gburija fuq l-awtorità tal-kelma Alla ġejja l-qerda. U qabel ma wieħed jaqa' għax tkun tkabbar. Qabel ma wieħed jaqa' għax ikun itkabbar. Imma da xtejtin, tħabbix rasek, jekk xnejt jien, ma ħajsir xejn. Imma jekk xejn Alla, m'hemm xejn li mhux se jsir. Ħa nispiċċaw fil-ktieb ta' Filippin 2. Tiftakru fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 12. Kien hemm wieħed jismu Erodi, fil-Bibja hemm xi 3 Erodi differenti. Tiftakru dan l-Erodi? Li beda jiftaħar u jieħu l-glorja. Ftakar xejn il-mulej. Il-moment li titkabbar ħadd inqeret. Anzi, Alla stess jgħidlek jien neqirdek. Għax jien, Alla jieħu paċenzja b'ħafna affarijiet. Imma meta tiġi l-gburija għallek jiena niġi kontra tiegħek. Alla huwa kontra tiegħek, Tid ngħidlek x'sar minn Kristjani li ħaduha kontra l-awtorità tal-Alla? Ma nafx wieħed minnhom sura ta' nies, onestament. Anzi naf bosta minnhom imkisrin bil-familja b'kollox illum il-ġurnata. Għaliex? Għax ix-xitan il-qerridi eridilhom ħajthom. U Alla ġi kontra tagħhom. Mela għandek id-demonju jrid ikisrek u issa Alla kontra tiegħu wkoll. Have fun, good luck. Erodi mbagħad x'għamel? Beda jiftaħar, jieħu l-glorja, Alla bat l-anġlu tiegħu u qatlu hemm f'ħakkadaj. U għamel buffè lid-dud u lid-dud dew ifaħru lill-mulej. Morru qraw fl-Atti tal-Apostli. Ġaħna minn għalina li Alla mbiddel ta' mit-testament il-qadim le għadu ma tbiddel assolutament xejn. Laqqas qatra ma tbiddel. Li maħniex taħt il-liġi iva, imma Alla ma tbiddilx. Tgħidli għalli x'għana ma narawx l-istess ħaġa. Tixtieq tara l-istess ħaġa? Ma narawx ċertu affarijiet illum għax Kristu ħa il-ġudizzju għalina. U meta dak kieku Alla jtina dak li ħaqna, kieku aħna kollha kaput. Imma meta x'jagħmel Ġesu jidħol għalina u jgħidlu missier, ftakar x'għamilt jien għalih. U da sekk jaqbes għalik, għax huwa l-avukat tiegħek. L-unika avukat, m'hemmx avukati oħrajn. Imma issa x'jekk inti l-avukat ukoll l-avukat jgħidlu taqlem, ma rridekx. All right. Missier, da ma jridniex naqbes għalija. Għax għalli aħjar waħdu tajjeb. All right, ħanżul minn nofs. Itallem kun umli. Itallem umilja ruħek. Itallem għid, sorry, kelli żball. Itallem politikant jien kon fl-żball. Ejda jekk kont żbaljat. U bħalma nħobb ngħid, bħalma jgħid Alla wara kollox, jekk żbaljajt privatament, indem privatament. Imma jekk żbaljajt pubblikament, indem pubblikament, għax dak id-nub jibqa' jiġi warajk sal-mewt u jieħdok dritt l-infern. Ma tixtem minni? Tħabbelx rasek. Don't worry, Jack. Halleluja. Fettilkom biex immorru.
Filippini. Ħammorru sal-Filippini. Filippin 2. Għaliex issa tinħarsu lejn Ġesu. Laqas Alla ma jitkabbar. Alla jista' jitkabbar jekk irid. Laqas Alla nnifsu ma jitkabbar. Alla nnifsu niżel u umilja ruħu. Aħseb wara kemm biċċa trab bħali u bħalek għandna biex nagħmlu xi tip ta' festa ta' Pride. Filippin 2, morru hemm. Vers, ħanibdew minn vers 3 u ħanibdew minn 1. Jekk hemmx fikom xi faraġ fi Kristu, jekk hemm xi kelma ta' ħlewwa b'imħabba, jekk hemm xi xirka fil-Ispiritu, jekk hemm xi ħniena u modrija, kunu fema waħda u l-mlewni bil-ferħ. Ħajkolkom bil-istess imħabba u ruħ waħda u ħsieb wieħed u tagħmlu xejn bil-pika ta' partiti. Ismawni waħwa, intom Kristjani. Iftaħar għax inti tal-Labor u għax inti tan-Nazzjonalisti. L-ebda wieħed jekk intom ver ta' Kristu kollha kemm inkom ta' Kristu. Kollha bid-dem ta' Kristu ġejdu mixtrija, la bid-dem tal-Partit tal-Laburista u laqas Partit tal-Nazzjonalisti, bid-dem ta' Ġesu Kristu kollha minnkom, kemm minnkom ġejdu maħsula. That's it. Għaliex għoddu niftaħru fil-politika. Berikom, itlob għalihom, meta jasal iż-żmien biex tivvota, għamel semek, għamel mirek u tiftaħar fi Kristu. Tiftaħar ġifieri ara x'għamel miegħi mulej. Mhux għax inaħaqni, ma fil-grazzja tiegħu. Tagħmlu xejn bil-pika ta' partiti janqas għal ftaħir fieraħ imma kunu umli u wieħed u kull wieħed minnkom iqis ieħor aħjar minn minnu. Ħadd minnkom m'għandu jfittex li jaqbillu, mela x'tagħmel il-burija, tfittex dak li jaqbel lilek. Imma jaqbel il-ħadd ieħor, fittex dak li jaqbel il-ħadd ieħor. Aħsbu bħalma kien jaħseb Kristu Ġesu. Isimgħu dal-Bibja tgħidlek aħseb bħalma kien jaħseb Ġesu Kristu ġifieri kapaċi tagħmlu. Għax Alla mhux ħajsaqsi xi ħaġa minnek li inti m'intix kapaċi tagħmilha. U speċjalment jekk inti tgħid li għandek l-Ispirtu Santu jammar fik. U li għad li kellu n-natura tal-Alla ma għadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla. Iżda xejjen umilja lilu nnifsu billi ħan natura tal-sir. Sar jiġbaħ lil-bnedmin dan Alla tal-glorja Alla li jista' kollox Apokalipsi kapitlu 1 vers 8, sar bħal wieħed li inqas minna. U der minn barra bħala bniedem, ċekken lilu nnifsu billi jobda sas-sal-mewt. Anzi, mhux kwalinkwa mewt, mewt tas-salib. Għalhekk Alla li ħsas mewwiet u żejnu bl-isem li huwa kull isem. Biex fl-isem ta' Ġesu. Isimgħu x'jagħmel il-mulej. Ħanejdukom fil-Bibja mbost ismijiet oħrajn li Alla għalli. Mux fuq id-demoni immollihom. Tiftakar Alla qallu lil Abram jien antik isem li tkun magħruf mad-dinja kollha. Għaliex għax umilja lilu nnifsu. Trid Alla jgħollik fuq żwieġ fil-komunità, fil-xogħol tiegħek fil-karriera, jgħollik jiġifieri li jiffavorixxik. Umilja lilek innifsek. Baxxi lilek innifsek. Wara x'għamel b'Ġesu, għax baxxa lil nifsu Alla għolliħ, mela bħalma Alla jbaxxi l-ġuħud. Alla jgħolli l-ħattijħor. Alla għolliħ sa smewwiet u zejnu bl-isem li għafu kull isem. Biex meta jiena u inti nisimaw l-isem ta' Ġesu. Jisimaw id-demoni u dak li nfissama fl-ardu taħt l-art. Il-ħlejja kolla jinżlu għarkub tajom. U kull il-sini kollu jistqar xi darba oħra. Ġesu Kristu! Biss u għal-mulej, għal-glorja tal-missir. Halleluja! Amen. Għajan umu bil-wif aħwa. Il-gburija hija l-mamma ta' kull dnub. Jekk tkun taf x'inhu għal-erq ta' dnub li qed tagħmel, il-gburija. Għalhekk illum ejda talba wara minn qalbek, ejda talba wara minn qalbek, int fejn inti? Int min inti. Jekk l-inqas wieħed li kbar wieħed l-iktar li ħadd wieħed ħadd ma jafek u l-iktar wieħed famuż f'Malta. Dak ikun jiena Gordon John Manxi. Halleluja. Jiena xejn mingħajr Alla. Zero. U ma niddejaqx ngħidha. Ajja l-verità.
Minti kapaċi tgħidha għax dik hija verità wkoll. Amen. Ejda talba warajja minn qalbek, kolli dek li l-mulej poġġiet waħda fuq qalbek. Ejlu missi qaddis. Allimni mulej biex inkisser kull forma ta' gburija fil-ħajja tiegħi. M'għandi f'xejn li nista' niftaħar. Għax kull ma għandi u kull ma jien permezz tas-saħħa tiegħek biss mulej. Mhux bis-saħħa tiegħi. Jien xejn minn għajrek. Anka trap li jien għamiltu int. Għalek numilja ruħi qudiemek mulej. Aħfilli fejn f'xi erja f'ħajti kont gburi. Rittaddi tiegħi fuq xogħli, fuq familti, fi żwieġi, fil-knisja mulej aħfilli mulej qaddis. U aħsilni bid-dem qaddis tiegħek. Illum niddeċidi li bħal Marija, bħal qaddisin tiegħek mulej, bħal Kristu stess, imbaxxi li l-nifsi, numilja li l-nifsi. U mulej qaddis, ola end f'ħajti. Il-glorifika li qaddis tiegħek f'ħajti. U fejn jien kont gburi mulej, fl-emil tiegħi, fil-ħsieb tiegħi, fil-kliem tiegħi, għatin il-grazzja nkun tas-sewwum li mulej. Niddikjara li mingħajrek miena xejn, imma permezz tiegħek jiena niflaħ għal kollox. Lilek nagħti glorja u tifħir, Ġesu li ben tal-ħaj, is-Salvatur u l-mulej tiegħi. Għal glorja tiegħek missier. Amen. Għattu ċabċipa kbira lill-mulej. Halleluja! Amen. Il-paċi ma'kom aħwa ma' YouTube, televizjoni u Facebook. Paċi ma'kom, kunu umli. Tħalli l-ebda tip ta' gburija ta' kemmek ħajtek. Għax jekk kun umli, Alla jiffavoritxik. Jekk kun gburi, Alla jirreżistik. Narawkom, il-paċi ma'kom. God bless you. Halleluja!